Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li Bernard Grech ikkupjalu l-proposti li kien nieda fl-ewwel kampanja tiegħu għal kap fis-sajf tal-2017. Adrian Delija qal dan waqt intervista fuq l-istazzjon F-Living meta kien mistoqsi dwar id-dikjarazzjonijiet ta' Bernard Grech fit-tnedija tal-kampanja tiegħu. Dikjarazzjonijiet sbieħ, tajbin, jekk nista' ngħaddi botta simpatika, huma pratikament il-suċċint ta' dak li kienet il-kampanja tiegħi 3 snin ilu meta jiena kont ikkandidajt lili nnifsi l-ewwel darba bħala kap tal-partit. Ma naqsux ukoll il-botti fil-konfront ta' Grech fid-dawl ta' dak li ġie żvelat dwar ħlasijiet pendenti tat-taxxa u tal-vatt. F'botta fina, Delija saħansitra qal kif il-karriera tiegħu bħala avukat kienet ħafna aktar wiesa minn dik ta' Grech. Tajnihom id-dokumentazzjoni kollha. Fil-każ tal-persuna l-oħra Bernard ma nafx sottomettaw għax minn dak li qal kellu il-xogħol tiegħu pjuttost dedikat f'parti ċkejkna tas-setturi legali, ma jiena kelli karriera wiesa u mifruxa fuq diversi setturi, inkluż fil-kummerċjal, fil-litigazzjoni, fl-internazzjonal, fil-corporate. M'hemm ebda ħaġa waħda illi kienet out of place. M'hemm ebda kumpanija waħda illi jien ma kontx imxejt sewwa. Waqt il-programm bdew deħlin it-telefonati mill-partitarji ta' Delija u mal-ewwel beda ħireġ l-odju fil-konfront tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li ntefed bruħa u ġisimha wara Bernard Grech. Wara ftit bdew min itiħtaqat isaq minnaw, min jgħidlu għandu bagalja minn hemm, min jgħidlu għandu bagalja mill-oħra, min jgħidlu għandek tal-prostituzzjoni. Fuq li ġara fuq din ta' due diligence jiena lilu ħanivvota. Minn hawn Delija fetħela bil-qawwi kontra d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li miegħu għandu każijiet il-qorti. Attakkaħ dwar il-kritika li qajjem fil-konfront tal-ħaddiema tal-Midja Nazzjonalista. Kien hemm deputat korreġini jekk ma fimtek sew illi kritika lill-midja tal-partit stess. X'kien il-każ? Karl, kieku kritika biss b'xi mod ma żeblaħhom hu. Żeblaħhom għajjarhom. Saħaq li dan huwa inaċċettabbli. Kollok deputat li joħroġ attakkom dak il-mod huwa totalment inaċċettabbli. Kien hemm aħbar li deputat minn tagħna Jason Azzopardi ried li tingħata aktar prominenza. Huwa x'derlu hu fis-sapjenza kollha tiegħu li dil-prominenza ma kienx biżżejjed jew ma tħabbritx bil-prominenza li xtaqu ħareġ attakka pubblikament lill-midja tagħna. Malli semgħu kliem Delija fil-konfront tal-akbar għadu tiegħu, il-partitarji ta' Delija għal darb'oħra fetħula bil-qawwa kontra Jason Azzopardi. Għaliex Jason Azzopardi ma ħareġ biex ikun kap tal-oppożizzjoni, jiddefes kollox u kif tirunna l-partit nixtieq ngħidilhom kemm aħna rrabjati għalihom dik il-konfoffa li qed tixtieq tneħħilna lill-Adrian minn hemm dik kollha ejra u mibeda. Bil-partitarji tiegħu warajh Delija reġa' fetħilha kontra r-rebelli u kif użaw kull skuża sabiex itajruh mitmun tal-partit. Ma tistax jekk inti għandek pjan ta' 5 snin taqaf f'nofs triq hemm servi. Jiġifieri kull kemm ħanagħmluh is-servej kull sena, kull sentejn inbidlu l-kapijiet, kull 6 xhur, kull meta xi ħadd jiena fit-Times ifettillu jagħmel editorjal u nneħħu l-kap. Tkomplux tiktbu, tkomplux titqu bin-nies, in-nies jixirqlhom il-verità u n-nies jixirqlhom il-verità kollha. Sa dan it-tant, it-telefonati ta' appoġġ lejn il-kap baqgħu ma qatawx. Ħanivvota lill-Adrian għax jiena niddisassoċja ruħi minn dawk ir-rebelli, minn dawk li votaw kontrija. Jien nisemak titkellem qasel, bis-serjetà ta' qasel għax il-kliem li tajt vera xejn. Ħanaġek.